aħna. Ħibina, inti. Rajt, kif tħossok mal-pazjenti bil-Malti jew bl-Ingliż tkellimu? Iktar bil-Malti, ta'. Iktar bil-Malti. Ma kif għadt inti dependi reġun Minn fejn? ta' fejn tkun u għax ċertu postijiet Malta iktar jitkellmu bl-Ingliż bħala first language u ċertu postijiet oħra jitkellmu bil-Malti. Il-mard innifsu biex niftehmu l-kondizzjonijiet u miktar faċli li tajt x'inhuma bil-Malti jew bl-Ingliż. Ġieli iddaħħal xi kelma bħalma nagħmel jien bl-Ingliż biex tipprova tispjegaw ċertu ismijiet tekniċi. La ma trid naħseb. Tittajdhom bl-Ingliż u għax bil-Malti mhux dejjem tifhem x'ikunu. Vera, u naħseb tant nkunu assoċjajna dik it-tali kondizzjoni għat-tali marda mal-kelma bl-Ingliż li meta tismaħħa bil-Malti, jekk ikun hemm verżjoni Maltija taħsibha xi ħaġa kompletament differenti. Insomma, llum hekk bat moħħi isniftan li nitkellem dwar das-suġġett, però għandna suġġett interessanti. L-inħir, jiena nissuġġerixxi tinvesti naqra fil-labar tal-inxir tħalli kaxxa ħdejk u billejl tibda d-debju. Imma min ma jixtieqx jagħmel hekk, nisimgħu naqra xikkaruna l-inħir. Qabel kont semmejt ir-raġel jonħor, għaliex ir-raġel mhux il-mara. Normalment l-irġiel iktar li jonħru. Le? Vera, imma n-nisa jistgħu jonħru wkoll. Jistgħu wkoll. Imma saqbel waħda miegħi hija l-maġġoranza hija. Le, maġġoranza hija l-irġiel veru. Tara, kelli darba raġun. Le, il-problema meta bniedem jonħor hija problema għax meta aħna nkunu reqdin anke meta nkunu mqajmin, in-nifs jidħol mill-ħalq u jgħaddi minn wara l-ilsien u jidħol ġol pulmun, ġifieri tkun qed tieħu nifs il-ġewwa u l-barra. Issa, meta persuna tkun f'ċertu pożizzjoni rieda u tkun dieħla l-arja, jista' jkun hemm xi naqra obstruction tal-arja, ġifieri ikun hemm xi ħaġa fil-ħalq jew fil-passaġġ minn fejn tkun dieħla l-arja illi qed ma tħallix l-arja tidħol kif suppost. Hawnhekk qed naraw eżatt x'ikun qed jiġri, ġifieri n-nifs jidħol mill-imnieħer jew mill-ħalq. U jekk jidħol mill-imnieħer jew mill-ħalq ma tagħmilx differenza għax xorta ħajgħaddi mill-istess post. Ħajgħaddi minn wara l-ilsien u jidħol ġol pulmun. Issa, jekk ikun hemm xi congestion hawnhekk tara iktar ċara, jew ikun hemm xi congestion wara it-tunsilli pereżempju, jew ikun hemm il-parti ta' fuq tal-ħalq tkun minn fuqha, jew il-muskolu għax dak il-muskolu tal-ħalq ta' meta aħna nibilgħu, dak huwa muskolu ikun xi naqra flaċidu, ġifieri ma jkunx u da jista' jkun effett ġifieri ta' mediċini jew ta' alkohol, jew ikun hemm lon illi ikun oħxon ħafna u jkun qed il-pis tiegħu jafas lura fuq il-pajp tan-nifs. Daw kollha jistgħu jkunu raġunijiet illi bniedem jonħor, ġifieri l-arja tidħol u hija dieħla dik il-parti il-flap illi tiflappja lura fuq il-pipe tan-nifs, dika ikun hemm ċertu vibrations meta l-arja tkun dieħla u ħirġa li tikkawża dal-ħoss qawwi tal-inħir. Issa, qabel konna naraw ritratt persuna wiċċu l-fuq. Hija dik il-pożizzjoni fejn l-aktar persuna tonħor jew mhux neċessarjament skont l-individwu. Iva, dik li hija l-iktar pożizzjoni fejn persuna tista' tonħor għal raġuni li l-affarijiet ta' ġolħal u l-imnieħer u f'dik l-erja fej li jistgħu jikkawżaw dal-inħir jiktar jobstraktjaw il-kanal meta tkun f'dik il-pożizzjoni għax by gravity jinżlu l-isfel u jgħattu il-kanal fejn tidħol l-arja. Apparti minn hekk il-pis tal-onq li hija komuni ħafna f'nies li ikunu naqra overweight u jkollhom lon ikun oħxon u ikun fih ċertu pis. Meta inti toqgħod f'pożizzjoni wiċċek il fuq
dan il-pis ovvjament jinżel l-isfel u jkun qed jafas fuq il-pipe tan-nifs. Jekk dik il-persuna toqgħod fuq ġenba, xorta hemm ċans li l-pipe tan-nifs jista' ikun hemm obstruction fih, imma mhux daqshekk. Issa. U għaliex il-persuna li tkun riqda u qiegħda tonħor ċertu saħħa ma jqajjimx dak l-istorbju? Għaliex tqajjem il-persuna l-oħra u normalment il-persuna li tkun tonħor fil-għodu tinnega li tkun qiegħda tonħor? Dik il-persuna tkun qiegħda fraqda fonda. Allura tkun tip ta' persuna li tkun drat speċi l-istorbju tal-inħir li tonħor jistess. U tant tkun qiegħda rieda fil-font illi il-ħoss as-saċ ma jqajjimix. Daw in-nies ukoll tajjeb li ngħidu illi meta jorqdu fil-font. U anki ġifieri issa hawnhekk fil-fatt l-istampa hija suġġett ieħor huwa relatat ħafna. Jista' jkun illi dil-arja tidħol ftit u jkun hemm partial obstruction u jkun hemm l-inħir. Mbagħad jista' jkun hemm mumenti fejn ikun hemm total obstruction fejn dik il-parti, dik il-flap illi tersaq lura biex tibblokja ġifieri minn fejn dieħel l-arja tkun blokkiġ kompluta u li jiġri hawnhekk imbagħad tkun iktar serja il-ħaġa għax dik il-persuna għal dawk il-ftit sekondi ma tkun qed tieħu ossiġnu xejn. Din hija tip ta' kondizzjoni qed ngħidu. Din hija kondizzjoni għajdula obstructive sleep apnea li hija relatata mal-inħir imma tkun iktar severa. U fej kif rajna l-inħir ikun hemm partial obstruction l-arja tidħol waqt li tkun dieħla u ikun hemm ċertu vibrations ta' dil-flap tal-laħam tidħol u toħroġ l-arja b'ħafna ħoss. U f'każijiet ta' obstructive sleep apnea l-arja ma tidħolx għax din il-flap tagħlaq il-kanal kompletament il-passaġġ. Allura hawnhekk qed naraw persuna illi qiegħda tagħmel sleep study għajdula, ġifieri ikollha ħafna wires magħha u ċertu sensors biex naraw l-livell tal-ossiġnu, l-arja kemm dieħla, kemm ikun hemm pauses meta tieħu n-nifs. U b'dan l-sleep study it-tobba jkunu jafu jekk din il-persuna tbatix minn sleep apnea jew le. Jiġifieri jekk u x'qed ikun hemm perjodi fl-irqat ta' din il-persuna fej mhux qed jidħol. Ġifieri persuna ma tindunax li jkollha dan? Kif ħadd induna? Tinduna bil-fors? Mhux dejjem ħadd induna persuna illi għandha din il-kundizzjoni, però meta persuna tmur għand it-tabib ħadd tmur b'sintomu. U ħafna drabi s-sintomi ta' obstructive sleep apnea huma li dik il-persuna tħossha għajjina ħafna. Pereżempju waqt il-ġurnata tpoġġi bil-qiegħda ftit sekondi tibda tonos, malli tintet fuq is-sufan torqod mill-ewwel binar. Jista' jkun li ma tkunx tista' tikkonċentra x-xogħol, jew pereżempju anki tkun qed issuq u jkun hemm accidents bil-karozza. Għax tkun qiegħda speċi ta' għandha nuqqas tarqat bil-lejl. Għandha nuqqas tarqat u nuqqas ossiġnu wkoll. Jiġifieri din hija xi ħaġa li kollha bżonn il-kura għax persuna illi ma torqodx biżejjed u ma tkunx qed tieħu biżejjed ossiġnu ġisimha jista' jkollha konsegwenzi bħal daw. Apparti minn hekk jista' jkollha anke ġifieri problemi biex tiffunzjona apparti minn fuq ix-xogħol f'affarijiet oħra. Ġifieri l-irqat huwa importanti ħafna li persuna jkollha ċertu ammonti ta' sigħat li tisrieħ u li. U din hija xi ħaġa li tiġi fuq hekk ġifieri jew xi ħaġa li tbagħti dejjem biha biex niftehmu jiena nista' illejla tibda taqbadni din is-sleep. Le, ma tistax. Din hija xi ħaġa li kif għadna hija konsegwenza ħafna drabi daw il-persuni li jbagħtu minn obstructive sleep apnea ikollhom ċertu piżejjed, speċjalment fl-on, għax l-on mbagħad jafas fuq il-passaġġ u ma jħallix l-ossiġnu l-arja tgħaddi.
u jkunu bdew qabel ma tkun tasal hekk ikun hemm sintomi ta' nħir qawwi regolari. Ġifieri din mhix xi ħaġa bħal pereżempju virus hawnhekk din l-istampa turi it-treatment għal obstructive sleep apnea. Ġifieri dan ir-raġel u l-mara riqda komda kuntenta hija tibda l-apparat illi qed jitfa' arja ġol passaġġ tal-kanal fejn jidħol l-arja biex ma jħallix dik il-flap tobstruktja il-passaġġ. Allura l-arja tidħol u toħroġ normali mingħajr ma jkun hemm obstruction. Issa biex niċċarawha mhux kull min jonħor għandu din il-kondizzjoni. Le, mhux kull min jonħor għandu hekk. Kemm hija komuni, kemm hija xi ħaġa li persuna l-inħir huwa pjuttost komuni. Però din mhijiex daqshekk komuni, ġifieri minn dawk li jonħru ftit ikollhom dil-kundizzjoni. U jekk ma tiġix trattata barra din l-ajja u barra l-letarġija li qed titkellem dwarha, tista' ikollha konsegwenzi għar? Il-konsegwenzi ikunu li din il-persuna jista' jkollha accident waqt li tkun qed issuq pereżempju, jew pereżempju tkun ix-xogħol fuq xi magna u jinnaf jiġri xi ħaġa għax ma tkunx qiegħda 100% hemmhekk. Issa kważi kif qed tiddiskrivija isek hija taħt xi effett ta' xi mediċina partikolari illi tqabdek dik il-speċi ta' nas li ma tistax. In-nuqqas tarqat hekk jagħmel hu. U lejl wara l-ieħor imbagħad jakkumula l-ajja takkumula u jista' jkun hemm anki problemi ġifieri fil-moods daw il-persuni ġifieri li ma jardux bil-lejl u jkollhom din nuqqas ossiġnu jista' jkollhom jiżviluppaw sintomi ta' depression pereżempju jew ansjetà jkunu nervużi ħafna bla pazjenza u anki jistgħu jkun hemm problemi mal-partners tagħhom. Tiġi ċirku vizzjuż il qed tagħmel. Għandna telefonata għalik Dr. Endra. Hello? Hello, nselmule. Nselmilkom, jiena minn Taslima, please. Nixtieq inkellem it-tabib u ngħidlu, jiena kont għamilt rhinoplastic. U minn dikinhar sirt kultant mhux dejjem nonħor ħafna. Issa dal-barani speċjalista għalli għandek il-qampina twila ħafna, għalli irrid noperak u naqtaw biċċa minna. U ngħidlek id bżajt nagħmilha. Taħseb li importanti li nagħmilha, taħseb li minn hekk qed nonħor jew ir-rhinoplastic li għamilt. Thank you. Għan nismakom fuq television. Grazzi, Sinjura. Tajtna punt differenti kif inħarsu liha. Il-qampina tkun. Il-qampina hija waħda mill-affarijiet li għandna. Illi tista' tobstruktja l-kanal. Ġifieri jista' jkun għax persuna jkollha il-qampina twila jkollha partial obstruction li jirriżulta fl-inħir. Issa bħala operazzjoni hija xi ħaġa mhix xi operazzjoni ta' barra minn hawn, jiġifieri tista' ssir u jekk il-professur ġifieri eżaminak u rak u għallek li din hija l-kawża tal-inħir, iċ-ċansiż huma li jekk inti tagħmel l-operazzjoni probabbli li l-inħir ħajqaflek. Ma nasibx li hija operazzjoni ċajta lanqas biex mill-qed tajt. Mhix fimni day surgery, mhix xi ħaġa ma xejn ta' barra minn hawn, I mean affarijiet li jsiru ir-rhinoplasti unlikely illi tikkawża għax dika ħafna drabi iktar suppost irranġom ċertu problemi hekk. Femna x'inhija rhinoplasti. Rhinoplasti hija operazzjoni tal-imnieħer. Fej persuna tirranġa mneħera għal xi raġuni diversi raġunijiet jiġifieri. Jiġifieri saċ jista' jkun il-imbagħad ikollha dan is-side effects li qed tajt, jista' jkun hekk jew jista' jkun le. Jista' jkun hekk imma iktar naħseb illi hija kif qal il-professur illi għax tkun twila il-qampina għax tagħmel ħafna sens u jekk il-qampina tkun twila qed tiġi fin-nofs meta persuna tieħu n-nifs. Talaqlek l-arja li u tikkawża daw il-vibrations meta tgħaddi l-arja. Qabel intemmu għaliex issa importanti, hemm soluzzjoni għal min jonħor? Hemm soluzzjoni. Issa jekk hemm kawża, jiġifieri il-kawża tal-inħir jistgħu jkunu kif għadna ċertu mediċini sedatives li jistgħu jirrilaksjaw il-muskoli ta' hawnhekk allura jkun hemm iktar ċans li jiflappjaw.
L-alkohol ukoll jista' jikkawża hekk, jiġifieri meta persuna tixrob regolari ikollha flaccidness ta' dan il-muskolu li wkoll jista' it-tipjib ukoll jista' jikkawża ċertu congestion. Issa tajtni l-kaġuni għandek xi ħaġa biex inneħħuha? Biex neħħiha mbagħad Tejjeb tara l-kawża u tipprova tneħħi l-kawża. Issa biex issolvija hemm diversi affarijiet imma dakka mbagħad tittara skont il-kawża u mhux jiġifieri s-soluzzjoni mhix għal kulħadd l-istess. Jiddependi l-kawża tagħha. Issa soluzzjonijiet faċli, pereżempju min ikollu ħafna congestion minħabba allerġiji jew tunsilli kbar, jekk huma tunsilli kbar jistgħu jitneħħu b'operazzjoni. Jekk hija allerġija tista' tikkontrolla bil-pinnoli jew sprays jew affarijiet hekk. Ġifieri hemm soluzzjonijiet faċli, jiddependi l-kawża. ċertu prodotti li jixtraw aħna ħobbu nsejħulhom over the counter, ma llum qed inħoss nikonxija nitkellem bil-espressjonijiet Ingliżi għax għandi ħafna nies qed iħarsu lejja. Dawk li jixtraw mingħand l-ispiżjar. Daw jaħdmu jew huma kollha fażulli? Mhux kollha jaħdmu, mhux f'kulħadd l-istess. Jekk persuna għandha forsi xi naqra congestion f'imneħera u tixxi dawk l-stickers biex twaħħalhom neħera, personalment ma nafx kemm huma effettivi, imma dak li jkun jista' jippruvhom. L-iktar kawża importanti u naħseb komuni li tista' titranġa hija meta persuna tkun xi ftit overweight u tnaqqas il-pis. U din hija xi ħaġa li kombinazzjoni smajta riċenti mant persuna li naf ġifieri li dana jinduna li qed iżid fil-pis għax jibda jonħor. U meta jonqos fil-pis imbagħad jgħaddilu l-inħir. Mela, min jaf forsi dawk il-clips, il-bulldog clips li nużaw fl-station li jaħdmu tajtni soluzzjoni inti, nibqgħu nippruvaw. Ma interessanti ħafna lix almenu tħares lejha bħala ħafna drabbit hija mod ta' tgergir kemm tonħor, imma dak li jkun ma jista' jagħmel xejn dwarha. Grazzi Dr. Andrew. Nselmulek il-qija tas-serata tajba, narak bħallum ġimgħatej, ħammurru għall-pawża.